Il-Prim Ministru Robert Abela totalment mhux komdu jirrispondi dwar il-proġett tas-Cyclotron kif litteralment ħarab mill-mikrofonu ta' Net News. Til-inizjattiva li nibtet f'pajjiżna sabiex issir riċerka u prodotti tal-farmaceutika brabta fost oħrajn ma' trattament tal-kanċer switta l-inqas 6.6 miljun euro minn flus il-Maltin u l-Awċin. L-inkjesta Vitals tikxef, iswed fuq l-abjad, li dawn il-miljuni ta' euro intilfu fl-abbissi tal-kumpanija M-Trace mingħajr il-poplu ma gawda xejn minnu. Fl-inkjesta jingħad li 2.3 miljun euro minn fondi tal-konċessjoni jiġifieri flus ġejjin minn but il-poplu għaddew għand M-Trace għal proġett ta' riċerka brabta mal-mediċina tal-kanċer. Dan fil-waqt li 4.3 miljun euro oħra ġew akkwistati minn soft loan mill-Malta Enterprise ukoll mit-taxxi tal-poplu. Iżda dawn is-7 miljun euro ħadd ma jaf bi preċiż fejn marru, kellhom joħorġu aktar miljuni għal Malta Enterprise biex jagħmlu tajjeb għalihom. Lura fit-3 ta' Ġunju il-Prim Ministru staqsejnieh dwar dawn il-miljuni. Iżda hu tax jifhem illi l-proġett kien sar. Saru investimenti jew ma sarux? Imma f'paġna 550 paragrafu 4 qed jingħad illi il-Gvern ta' 6.6 miljun euro għar-riċerka tal-kanċer imma dawn ġew replaced b'other public funds meta l-kumpanija ittieħdet over. Tas-Cyclotron jeżisti l-proġett sar jew ma sarx? Dawk il-flus. Madankollu xhieda fil-qorti marret totalment kontra dak li qed jgħid Robert Abela kif iċ-Chief Financial Officer tal-Malta Enterprise Joseph Zammit insista il dan il-proġett għadu mhux qiegħed jaħdem sal-ġurnata tal-lum. Zammit saħaq li l-apparat huwa installat iżda mhux jiffunzjona. Għalaqstant it-3 wara nofsinhar Net News stenna lil Robert Abela ħireġ mill-uffiċċju tiegħu f'Kastilja. Madankollu u ġera lejn il-karozza u ħarab jiġri mingħajr ma wieġeb xejn dwar x'sar minnhom dawn il-miljuni ta' euro illi jebu għal kollox. Insellimlek, Prim Ministru, rigward is-Cyclotron, Prim Ministru, inti kont qedli, Prim Ministru, rigward is-Cyclotron ma tix wieġeb. Francisco Catania, Net News.